61 sena ilu inħasdet il-ħajja ta' Fredu Carmenu Spiteri. Żewġ taħwa żgħażagħ minn ħalluqa li dak iż-żmien kellhom 17 u 21 sena u li ltaqgħu mal-mewt alla rieda b'sajjetta fl-ewwel maltempata tal-istaġun. Huwom Leli rakkonta x'ġara f'dik li kellha tkun ġurnata bħall-oħrajn, meta flimkien ma' missierhom u tihom il-5 taħwa subien ħarġu għall-kaċċa. Meta saru xi 5 esqad kien hemm sħaba hekk tikber, ditberra u trijet u dissi għalina għax ma morrux il-fawq, għax dunnu ġej mal-temp. Bis-senter ta' ħuħ il-kbir fideħ, li minkejja li għaddew aktar minn 60 sena għadu jikkarga sal-lum, li żar mill-aħwa spjega li dan kien ilu biss għand ħuħ ġimagħtejn. Fejn għaddu s-soltu għak għaddejna minn ġaħal għajedu la tan-nawxa. U fost is-sajjet il-ħalli għamlu xil-ħinkillu barra u jirijet għamlet dis-sajjet tajja. Jgħidu li nizlet għallat sar tal-kanna, jgħidu u jek mitlaw u jek mitlim. Minkejja li s-sajjetta kienet qawwija tant li temmet il-ħajja ta' żewġ taħwa fuq il-post, l-apparat tal-kaċċa li kellhom magħhom għadu tajjeb sal-lum. Iċ-ċunturin li jiġi ikun marbut ma' qaddek fejn għandek ir-rama u hekk, dak weldja minn hawn saw ma xi, is-sajjetta u weldjatu. B'ċertu dettall hu l-vittmi jispjega x-xena li segwit wara li ra l-ħutu mixħutin mal-art. Ġiet l-ambulanza u laħaq ċertu wieħed jgħidulu ġuż il-portanar ma' ħalluqa, ġibilhom xi kutri u ħattijhom bijhom għax mejtin. Ilhom mejtin 61 sena u hekk kellu 21 u li jiġi 82 u liħor kellu 17 jiġi 77-78 sena. Aktar minn 60 sena wara hija plakka fi triq sikta mdawra bir-Raba u Bleli f'Ħalluqa li tfakkar il-memorja ta' żewġ żgħażagħ li ħajjithom intemmet f'qasir il-għomor. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.